Il-komunità tal-Pjetà u ta' Gwardamanġa bdew jingħataw is-servizzi fil-qasam tas-saħħa mill-berġa ġdida li saret fil-bini tal-Kunsill Lokali tal-Pjetà. Mill-berġa li se tkun miftuħa mit-tnejn sal-ġimgħa se jingħataw bosta servizzi. Il-berġa se tipprovdi fost oħrajn is-servizz ta' tabib tal-familja u infermier, patoloġija tal-linja mitkellma, servizz tal-podjatrija, teħid tad-demm, saħħa mentali u servizz ta' nutrizzjonista. Fil-ftuħ tal-berġa, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li din is-sena il-Gvern se jagħti spinta lill-infrastruttura tas-saħħa fil-komunità. Qegħdin allura nużaw din ir-riżorsa li għandna fil-bliet u l-ħula, ħafna minnhom nistgħu nsebħu ħafna fihom u nkabru bħalma minna hawnhekk fil-Pjetà, bħalma minna ġo Ħażebbux, bħalma minna fix-Xewkija u f'Ħattart. U allura issa għandna programm sħiħ matul din is-sena biex inkomplu nagħmlu xogħlijiet ġubereġ oħra madwar Malta m'hawnhekk. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kura Primarja Rosen Camilleri qalet li minkejja li ċ-ċentri huma mifruxa mal-pajjiż xorta mhux jintlaħqu minn kulħadd. Meta titraskura jista' dak li jkollok jidħol iktar il-ġewwa. Allura peress li aħna nkunu qegħdin nagħmlu dal-outreach se nilħqu lill-pazjent, lill-klijent b'dak li jkollu bżonn iktar timely. Qalet li fil-berġa tal-Pjetà se jibda jittieħed id-demm bil-ħsieb li s-servizz jinferex fil-bereġ kollha. Inkun qegħdin nikkreaw anke spazji oħra ġol health center biex ċertu servizzi li minħabba nuqqas ta' spazju bħalissa ma nistgħux noħorġuhom minn ġo Mater Dei se nkunu nistgħu nagħmlu hekk peress li aħna ħanifirxu aktar fil-wisa. Is-Sindku tal-Pjetà Kit Tanti qal li r-residenti se jibdew jinqdew aħjar minn post aktar ċentrali. Issa għandna sitwazzjoni fej minflok in-nista tal-Pjetà u Gwardamanġa jinqdew biss biex jagħmlu xi riċetta jew biex jieħdu l-pressjoni, eċetera, issa se jkollhom firxa ta' servizzi mediċi li inkludi teħid ta' demm, saħħa mentali, servizz ta' nutritionist, speech therapy, podjatra, eċetera. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li fil-jiem li ġejjin se joħorġu tenders biex jibda x-xogħol fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.